Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Ryan Kallus spiċċa jgħid li jekk ikunu fil-gvern ser jimlew il-kontijiet tal-bank bil-flus. Dan meta kien qed jitkellem dwar il-weda li kull persuna jkollha dritt tiftaħ kont tal-bank. Weda li dwarha Bernard Grech hija 4 snin tard, hekk kif ilha fis-seħħ sa mis-sena 2018 permezz tad-Direttiva Ewropea. Ikollok pajjiż li rid idaħħal liġi biex noħolqu dritt illi jkollok kont fil-bank. Però minkejja li żewġ proposti huma l-istess, aħna ħammorru oltre. Aħna mhux biss niġġieldu biex ikollkom kont il-bank. Aħna ħanimlewlek il-bank bil-flus. Wara Kallus tkellem il-kap nazzjonalista li kompla jkun negattiv. Qegħdin naraw problemi ġejjin. B'diskors diviżiv sinonimu mal-billboards blu ġoħ ħomor u blu ta' żmien Gonzi PN, Bernard Grech spiċċa jsemmi il-kuluri. Nifhem li forsi l-kulur tiegħek sal-lum għadu aħmar. Id-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo saħansittra spiċċa jirreferi għal-laburisti bħala trolls. Dawn it-trolls laburisti. Il-kandidata Alessia Bsajla Zammit spiċċat tibbottja lil kap Bernard Grech li ġmielu jieħu ritratti fl-eliqi imiss jew jiekol il-frott u l-ħxejjex. U li tkun viċin il-bdiewa mhux biss li tieħu ritratt ġo xi serra jew tikolli kelbnin. Dik il-parti faċli tal-politika. Fl-istess attività, deputat nazzjonalista Edwin Vassallo infex f'tentattiv li jipprova jiġbor ġieħu mal-kaċċaturi wara li Bernard Grech qalilhom li l-kaċċa u l-insib ser jiġrilhom bħall-onnella hekk kif in-nies qed tevolvi. Il-kelma jevolvu ma tfissirx jispiċċaw. L-onnella tevolvi ma tfissirx spiċċat. Il-ħwejjeġ jevolvu bħal mevolvew is-snieter. Iżda x'in imbagħad induna li t-tentattiv ukoll falla kellu jinfexxi attakka lil One News u jgħid lill-laburisti giddibin. Lixka, giddieba, imqarqa, ta' ħażen, belaħħa. Ironikament huwa spiċċa d-diskors tiegħu jolli l-programm elettorali u jappella lin-nies biex jemnu l-manifest għaliex fih ma jiċċaqlaq xejn. Però intom oqgħdu attenti x'temnu. Isimgħu lilna. Il-verità qiegħdaw u minn hawn ma jiċċaqlaq ħadd. Wieħed ma jistax jgħid l-istess għal weddiet li fih hekk kif minn meta ġie approvat mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista inbidel għal minn tal-inqas 5 darbiet, bosta weddiet jitniżlu darbtejn jew jibdlu posthom jum wara l-ieħor. Il-kandidat Charles Azzoppardi ukoll mexa wara l-kap b'diskors ankrat fil-passat. Viva intom li tifmu! Viva qalbna kbira! Viva il-partit! Il-partit tal-nazzjon! Tal-Erik Mizzi! Ta' George Borxolaver! Ta' daw kollha li ġew wara sal-lum! Nirringrazzjakom! Il-kandidata nazzjonalista Josephine Xwiereb ukoll spiċċat tgħid li l-Partit Laburista ma jħobbx lil Maltin u Lawċin għaliex il-Prim Ministru sejjaħ elezzjoni f'xhur kesħin. Il-Partit Laburista kien beda l-kampanja tiegħu fit-2013 inħobb il-Malta u inħobbkom ma tantx iħobbna x'faqqa elezzjoni fi frar f'din il-kesħa. Hija saħansittra spiċċat tgħid kif quddiem ix-xbieħa ta' San Pawl titolbu biex jirbaħ l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista sabiex skonta isalva lil Malta mill-arqa. Jiena ħafna drabi nħares lejn San Pawl u ngħidlu ħadd l-arqa biex ġejt Malta ħadd ħalli lil Malta tereq idħol għalina.